Il-miliet ikun wasal biss jekk tidħol il-paċi u tieqa fil-gwerra. Din ix-xewqa għal ta' Khaled Lawand, Sirjan li ilu għal dawn l-aħħar 13-il sena jgħix u jaħdem f'Malta. Għandu xi ħbieb u familjari li huma s-Sirja, eżattament f'Aleppo. Jgħid li l-komunikazzjoni magħhom baqgħet u l-unika ħaġa li jridu il waqfin mill-ġlied. Moħħhom bħalissa qed fuq xi ħaġa oħra li jaraw kif jwaqfu l-gwerra, tifhem, u forsi jibdew jgħixu ħajja normali bħal kienu jgħixu qabel. Il-gwerra ċivili fis-Sirja ilha għaddejja għal dawn l-aħħar 5 snin li tulhom aktar minn 4 miljun persuna telqu mill-pajjiż ifittxu refuġju f'pajjiżi ġirien. Il-gwerra intensifikat bl-attenzjoni issa daret fuq dak li qed iseħħ fil-belt ta' Aleppo fejn il-ġlied bejn il-forzi tal-gvern u tar-ribelli intensifikaw. Lawand stqar li jħoss qafsa ta' qalb meta jara dak li fadal minn belt li xi darba kienet il-qalb tas-Sirja u x-xempju taċ-ċiviltà. Il-belt ta' Aleppo kienet wieħed mill-isbaħ belt is-Sirja u wieħed mill-iktar belt li tista' tgħid li l-ekonomija ta' Sirja kollha minn hemmhekk għax belt tal-fabriki u kompaniji u tifhem il-business ta' Sirja naħseb kullu minn hemmhekk kienet joħroġ għax wieħed minn l-iktar pajjiżi li hu sinjur Aleppo. Però l-lum il-ġurnata bħalma tafu diżastru. Ħbieb li jinsabu f'Aleppo għalulu kif is-sitwazzjoni kkomplikat ruħha hekk kif hemm qatt ta' gruppi li involvow ruħhom fil-gwerra. Bħal Hezbollah, bħal Russja, bħal Turkija, bħal tifhem u bħalissa kważi ma tistax tgħid li pereżempju dak qed jiġġieled veru biex jisalva l-Aleppo għax kulħadd jipprova jisalva qed jgħix kull ġurnata b'ġurnata biex jisalva ħajtu, tifhem? Lawand iħoss sens ta' dispjaċir li d-dinja tat dara lejn Aleppo meta f'każi oħra bħal Libja kien hemm xi tip ta' intervent. Is-Sirja ma stax jiġi għax is-Sirja Russia u Ċina kienu tnejn minn dawk il-pajjiżi li għandhom il-vito, tifhem, u użaw biex il-pajjiżi l-oħrajn ma jindaħlux. Għax Russja kellha interess għax il-xismu ta' Sirja kollu minn hemmhekk ġej, tifhem, miljoni ta' euro kull sena involuti b'dik il-xismu. U Russja waqfet mal-gvern, ma' Bashar. U b'dik il-waqfa li waqaf Russja magħha ħadma seta' jidħol u l-gwerra kull manu bdiet tikbar. Jgħid li se jqatta' l-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena f'pajjiżna u għal sena oħra fil-qalb m'għandux is-serħan li jixtieq. Jena veru ħankun hawn fil-paċi f'dal pajjiż u qed niċċelebra l-ewwel tas-sena u hekk, imma fl-istess ħin mhux ħankun qed nieħu pjaċir u minn ġewwa nħoss għal dawk in-nies li qegħdin is-Sirja li qed jibatu u qed imutu kuljum u li ma għandhomx xiex jiċċelebraw, tifhem?